Il-Knisja Parrokjali ta' Ħalkirkop li sservi bħala punt ewlieni ta' din il-komunità reġgħet lura għaż-żbuħija oriġinali tagħha wara tlesta proġett estensiv ta' restawr b'investiment ta' madwar 100,000 euro. Dan il-proġett ġie kofinanzjat minn fondi Ewropej għall-Iżvilupp Reġjonali 2014-2023 f'kollaborazzjoni mill-qrib mal-Kurja tal-Arċidjoċesi ta' Malta, il-Parroċċa ta' Ħalkirkop u l-Gvern Malti. Il-xogħlijiet tal-restawr kienu meħtieġa wara l-Knisja li nbniet fis-seklu 16 u tkabbret fl-1706 ġarbet diversi ħsarat ma' żmien. It-tindif tal-ġebla Maltija kien fost l-akbar sfidi tal-proġett minħabba li kienet esposta għal ħafna tniġġis. Iżdissa ġiet irritornata għal kundizzjonijiet aħjar waqt il-ġebel immermer kellu jiġi sostitwit fil-proċess. Bekk il-Knisja qed terġa' tispikka fil-ġimiel ta' struttura tipika tal-Raħal Malti bil-valuri storiċi u artistiċi tiegħu. Il-Knisja ta' San Leonardu għandha valur storiku kbir, mhux biss minħabba l-pitturi titolari ta' Rocco Ħaġar li turi li San Leonard bħala patrun tal-Priġunieri, iżda wkoll minħabba l-fdalijiet ta' San Benedittu Martri li ngħataw lill-parroċċa mill-Papa Piju VI fl-1790. L-inaugurazzjoni tal-proġett saret fil-preżenza tal-Ministru għall-Fondi Ewropej u l-implementazzjoni tal-programm elettorali Stefan Zdrinzo Azzoparti u l-Isqof Awżiljarju Joseph Galea Kulmi. Il-Ministru ddeskriva l-proġett bħala investiment fl-identità u l-wirt nazzjonali, waqt li spjega li proġetti bħal dawn jagħtu lura lill-komunità dak li jixir ilha. Dan huwa proġett maħsub biex il-ġmiel ta' din il-Knisja jerġa' jmur għal dak oriġinali kif ukoll inkomplu nsebbħu il-lokalitajiet tagħna u fuq kollox nagħmlu proġetti ta' ħarsien tal-patrimonju Malti. Monsinjur Galea Kulmi tenna l-impenn tal-Knisja lil konservazzjoni tal-wirt reliġjuż u kulturali, anke bil-kontribut tal-parruċċani biex dan il-proġett seta' jsir realtà. Okkażjonijiet bħal dawn naraw kemm hu sabiħ li nieħdu ħsieb il-patrimonju artistiku, kulturali, kattoliku li għandna. U nagħmlu dan kemm bi gratitudni b'apprezzament għal dawk li ġew qabilna li ħallew ġawra bħal din, kif ukoll biex aħna nidraw nieħdu gost anke napprezzaw is-sabiħ li għandna u nħalluh ukoll bħala wirt prezzjuż għal ġenerazzjonijiet futuri.